L-enerġija qisha waħda mill-ogħla wishes ta' ħafna minna illi nkunu rridu illi ngħixu sew. Dit irrenkja milli anke nisma' n-nies jgħidu mat-top 3 mat-top 5, jiġifieri hemm min jgħidlek isma' jien nixtieq li ma jkollix ħafna xaħam, li nkun ittonjata, li nħossni tajba u li nkun enerġetika, li nkun nista' nitla' t-taraġġ u dawn l-affarijiet ukoll. Allura llum ħanistidilkom tiċċekkjaw jekk hux qed tagħmlu dawn l-affarijiet illi ħansemmu hawnhekk u ħatikom parir ta' kif anka nistgħu ntejbu l-enerġija. Ħantlobkom mur daqsxejn fis-slajd ta' qabel illi bdejna bih. Mela qabel xejn tridu taraw jekk hux qed tiklu sew. U xi jfisser sew? Sew ma jfissirx illi tikol healthy biss, li tikol healthy hija tajjeb diġà. Però il-porzjon ħajaffettwa ħafna. Għax inti jekk tikol ftit wisq, jista' jkun ħażin daqskemm huwa li tikol iż-żejjed. U għalfejn li tikol ftit wisq jista' jkun li ma jkunx tajjeb iż-żejjed. Primarjament, waħda mir-raġunijiet hija fil-fatt minħabba l-enerġija. L-ikel ħajatik l-enerġija, jekk mhux qed tikol biżżejjed, inti m'għandekx fuel biex tħaddem ġismek. Number 1. Number 2. Iktar ma tidra tikol ftit, aktar ġismek ħajkun ineffiċjenti. Jiġifieri aktar inti għandek ir-riskju illi anka titlef mill-muscle tone tiegħek. U nafu li ħanet il-full muscle tone mhux ħanibqgħu nidru sbieħ daqskemm nixtiequ. Għal parir fuq intom kemm għandkom tiklu u x'l-aħjar li tiklu, naturalment tkellmu ma' nutritionist jew dietitian illi jkunu jistgħu jgħinukom aħjar. Mela, ħanimxu għall-slide li jmiss. Iċċekkja wkoll għall-enerġija jekk hux qed tagħmel exercise intensiv tal-inqas 3 jew 4 darbiet fil-ġimgħa. Di għal ħafna issa tkun stramba, jgħiduli wara ġurnata xogħol. Nagħmel l-exercise jonqosni bejnietna, però di jafa kulħadd. Iktar ma inti titrenja intensiv, aktar ħajkollok enerġija u mhux inqas. Mela kun ċerta illi jekk vera trid li tkun enerġetika, dik l-enerġija ġiba minn ġewwa, from within, jgħidu l-Amerikani. U dik l-aħjar iva sabu li 3 jew 4 intensivi l-aktar li huma tajbin. Tajjeb wisq. Mela, qed tolqod bejn 6 u 9 sigħat. Jekk inti qed tolqod ftit wisq, kif tista' tippretendi illi l-għada ħad tkun enerġetika biżżejjed. Hemm jgħid li ma jien nolqod 4 sigħat 5 u biżżejjed, ta'. U jien nistaqsi, min kelli huwa biżżejjed għalik? L-għada ġifieri tħossok qed tittajjar in-nar? Jew tħossok dejjem qed tewden forsi fuq is-sodda dejjem moħħok biex tpoġġi bil-qiegħda, eċetera. Ara li qiegħda torqod bejn 6 u 9 sigħat. Mhux kulħadd għandu bżonn l-istess, però dik hija normali. Issa. Jekk dawn kollha li qed insemmi diġà qed tagħmilhom kollha, allura ħanistiednek tipprova din ukoll issa. Alright? Mhux tipprova, anzi ngħidlek għamilha. Ipprogramma lilek innifsek illi torqod u tqum fl-istess ħin. Mela jekk pereżempju inti għal mod tal-kelma torqod kuljum fl-10 u kwarta filgħaxija u tqum kuljum fis-6 u kwarta filgħodu, dak huma 8 sigħat sbieħ. Però mhux ġast kemm torqod, jiġifieri mhux tgħid mela jekk jiena rqad f'nofs il-lejla nqum fit-8. L-ideali sabu li tipprogramma letteralment lil ġismek illi fl-10 u kwart tintefa' biex torqod fis-6 u kwart pereżempju tagħmel l-alarm biex tqum. Din is-sistema meta ġismek qisu jaf fiex ħajqum u jaf fiex ħajorqod ħatajnek ħafna biex ġismek ikun preparat għall-ġurnata li qed jagħmel u jippreparak ukoll għas-sodda. Ħalli inti kemm jista' jkun tistrieħ anke fil-paċi. Issa, ma tistax tgħid jekk jiena qed tonqod fl-10 u kwart. Fl-10 u 10 għadni qed nara t-television u għadni titektek bil-mobile, għax dak ħajkun ifisser li fl-10 u kwart forsi ħad titfiddaw biex torqod, imma ċans torqod mill-ewwel ħajkun inqas. Idealment huwa li tħalli mqar l-aħħar kwarta nofsija fejn inti qiegħed literalment relax il-bogħod mid-devices bħal television u bħal mobiles. Jekk tallim xi ħaġa, ħatolbok tagħmel like jew love u share biex forsi dawk in-nies li anke inti taf li huma Facebook friends miegħek illi forsi anke jbagħtu minn nuqqas ta' enerġija. Illum jippruvaw dawn li semmejna ħalli jibdew jgħixu ħajja aħjar ukoll. Jekk nista' ngħidkom xi ħaġa, ikkummentaw hawn taħt, ibagħtu li private message araw x'aħjar għalikom. Però l-fatt li xxerdu l-kelma jiena li diġà tkun xi ħaġa kbira ħafna. Napprezza u grazzi lil daqgħu.